Noel Farrugia huwa inkwetat għan-neputi tiegħu ta' 4 snin illi l-ġimgħa filgħaxija għall-ħabta tas-seba' ħalli t-tifel l-emerġenza fl-isptar Mater Dei minħabba li kienet ibati minn uġieħ kbir f'widnejh. F'daqqa waħda dan qabdu uġieħ kbir f'widnejh, dan huwa għandu nuqqas ta' smieħ, ġifieri għandu problema bis-smieħ, ħadtu l-isptar xi seba' ta' filgħaxija. Iżda malli wasal bit-tifel li sa minn meta telaq mid-dar kien qed jixer bl-uġieħ, Farrugia nżamm jistenna 3 kwarti fil-waiting room biex jara lit-tabib. Raw żewġ tobba, dana qalulu li kellu bżonn jagħmel għandu bżonn jnaddaf widnejh, ġifieri. Wara li l-pedjatristi raw lit-tifel qalulu li għandu xi ilma miġmuħ wara widnejh u dan se jkollu bżonn jitneħħa biex it-tifel ma jibqax muġuħ. Iżda f'dak il-ħin ma kien hemm ħadd fid-dipartiment tal-emerġenza li kien kapaċi jagħmillu din il-proċedura. Problema kienet li dat-tifel kien miġuħ ħafna minħabba din il-konsekwenza. U ma kien hemm ħadd minn naddafhom l-widnejh dak il-ħin ġifieri kien is-seba' ta' filgħaxija. U qalulna biex immorru nagħmlu appuntament u mbagħad it-tnejn mill-ġimgħa. Issa it-tifel ta' 4 snin jinsab fuq il-pilloli tal-uġieħ jistenna sa nhar it-tnejn biex forsi jingħata appuntament. Dan għat-tifel jekk ma jħux il-pinnoli ħabba il-painkillers u hekk jerġa' jaqbdu l-uġieħ jibda jdur mal-kamra ġifieri jgħid bl-uġieħ għax hekk ħadtu l-isptar. Ikolli mmur privat u neħdu privat ma nistax nibqa' nistenna. Din mhix l-ewwel darba li numru ta' persuni preokkupati f'dawn l-aħħar jiem ikkuntattjaw lil dan l-istazzjon bistejjer dwar il-mod ħażin illi bih qed jitmexxew is-servizzi tas-saħħa fl-isptar. Dan wara li l-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia fl-aħħar jiem fuq l-istazzjon laburista ftaħar kif il-kjuwiet fl-emerġenza m'għadhomx jeżistu biex imbagħad sa kellu jżur l-isptar Mater Dei il-ħadd filgħodu b'urġenza biex jikkontrolla sitwazzjoni illi kull ma jmur jidher li sejra għall-ar. Intant skont informazzjoni li għandu dan l-istazzjon jidher ukoll illi l-pazjenti li jinsabu rikoverati fl-isptar Mater Dei bħalissa jinsabu mingħajr maref kif dawn spiċċaw out of stock. Dan qed iwassal għal sitwazzjoni fejn xi pazjenti li nataw iċ-ċereali jew il-brodu ma jkunux jistgħu jiklu li kelli jitpoġġa qudiemhom.